Teen Outside the Box u program tal-Aġenzija setqa biex iż-żgħażagħ ikollhom l-informazzjoni u l-arfin meħtieġ biex iżommu l-bot mill-vizzi u jkunu konxi ta' kif għandhom iqattaw il-ħin liberu tagħhom. Il-kunċett wara l-isem tal-programm u li ż-żgħażagħ ikunu liberi jesprimu lilhom infushom f'ambjent sigur u ta' edukazzjoni. Isiru 3 sessjonijiet fil-forma ta' workshops interattivi kif stajna naraw waqt sessjonijiet ta' dan il-programm fl-Iskola Medja tal-Ħandaq part li bin l-Kulleġġ San Injazju. Mirjana Ferrito mis-setqa spjegat li dawn il-workshops jagħtu spazju li żgħażagħ jiddiskutu suġġetti vari permezz tal-logħob online u riżorsi innovattivi. F'dan il-programm hemm 3 sessjonijiet, l-ewwel waħda hija dwar decision making u coping skills, hemmhekk niddiskutu kif nieħdu deċiżjoni tajba, kif inkampaw f'sitwazzjonijiet diffiċli u d-differenza bejn biex tkampa tajbin u ħiliet biex tkampa forsi naqra inqas pożittivi. Fit-tieni sessjoni nitkellmu dwar wise use of technology, nenfasizzaw ħafna l-importanza tal-bilanċ u il-definizzjoni online u kif wieħed jista' jibqa' sikur meta jkun qed juża online platforms u fl-aħħar sessjoni nitkellmu dwar il-vizzi fejn nagħmlu distinzjoni bejn vizzi għal sustanzi u vizzi għal imġieba. X'talmu l-istudenti minn dawn is-sessjonijiet? Tallimna fuq l-użu tal-vizzi, ħżiena pereżempju alkohol, sigaretti, il-vape u tallimna fuq kif għandek l-Aġenzija setqa tipprovdi biex tgħin għal daw il-vizzi għal min nibati bihom. Tallimt x'inhu l-Aġenzija setqa x'jagħmlu u għalfejn jagħmlu dawn. Tallimt il-vizzi x'inhuma xi jfissru. Minflok ikollna l-vizzi rridu nagħmlu affarijiet oħra bħalna eżerċizzju u hekk. Tallimt li jgħin ħafna nies u li hemm iktar tfal u nies daqsi li għaddu minn daw il-problemi. Il-kap tal-Iskola Medja tal-Ħandaq, Dr. Marija Montebello, qalet li l-programm Teen Outside the Box isir fi żmien li fih l-istudenti jitlu fl-adolescenza u għalhekk jgħaddu minn diversi emozzjonijiet. Dawn is-sezzjonijiet huma importanti ħafna biex dawn it-tfal jagħtuhom il-ħiliet, jagħtuhom ukoll l-arfin biex dak li jkunu għaddejjin minnu jkunu l-ewwel nett jistgħu jarfu dak li qegħdin għaddejjin minnu, jaċċettaw u fl-istessin ikollhom ukoll l-għajnuna professjonali. L-Aġenzija setqa twettaq dan il-programm ta' sezzjonijiet ta' prevenzjoni fl-iskejjel kollha tal-Istat, tal-Knisja u l-Indipendenti. Il-programm isir mal-istudenti tat-tieni sena sekondarja b'kollaborazzjoni mal-Anti-Substance Abuse Team fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni.